Villa Gwerdamanġa, il-post l-isfel mill-Isptar San Luqa li fis-snin 40 u fil-bidu ta' snin 50 kienet tintuża mir-Reġina Elisabetta II, dak iż-żmien prinċipessa, u l-Prinċep Filippu meta kienu jżuru pajjiżna tinsab għal-beħ għal valur ta' ftit anqas minn 6 miljun euro. Il-villa privata mibnija fi stil ta' palazz kienet tintuża mill-Koppja Rjali fl-ewwel snin ta' żwieġ tagħhom u magħruf li kienet ħafna l-qalb ir-Reġina. Fil-fatt, Elisabetta kienet tgħix f'pajjiżna f'perjodi differenti bejn l-1949 u l-1951 qabel ma jiġi tinkurunata Reġina fl-1953 meta żewġha Filippu kienet iservi fir-Royal Navy abbord l-HMS Checkers. Diversi drabi Reġina spjegat li Villa Gwerdamanġa kien l-uniku post fejn hi u żewġha setgħu jgħixu ħajja normali il-bogħod mill-impenji rjali dak iż-żmien bħala prinċipessa. Jingħad li l-villa imqasma fuq aktar minn 1500 metru kwadru ta' art, għandha 6 kmamar tas-sodda u 3 kmamar tal-banju, kif ukoll ġnien kbir, sala kbira tal-pranzu u diversi kmamar oħra li kienu jintużaw mill-membri tas-servitù. Iżda sfortunatament fl-aħħar snin Villa Gwerdamanġa kellha bżonn ta' xogħol ta' ristrutturar, partikolarment fuq il-faċċata u diversi partijiet mill-ġnien. Barra minn hekk fl-aħħar żjara f'pajjiżna fl-2015, ir-Reġina ma setax iżżur din il-villa. Madankollu f'dik iż-żjara hi kienet ingħatat pittura ta' residenza mill-President ta' Malta ta' dak iż-żmien, Mary Louise Colejro Preka. Dakinhar ir-Reġina Elisabetta II kienet qalet li Malta dejjem kienet speċjali għaliha, speċjalment meta tiftakar fil-ġranet feliċi li għaddiet mal-Prinċep Filippu fil-bidu ta' żwieġ tagħhom. Visiting Malta is always very special for me. I remember happy days here with Prince Philip when we were first married, and the wonderful official visits over the past 60 years. I thank you sincerely for being such attentive hosts these past few days, and for welcoming Prince Philip and me once again so warmly. Fl-aħħar ġimgħat din il-proprjetà spiċċat f'nofs kontroversja hekk kif il-Minority Leader Nazzjonalista f'Tal-Pjetà, Joseph Fitzpatrick, ressaq mozzjoni fil-Kunsill biex Villa Gwerdamanġa tkun akkwistata mill-Gvern ħalli jsirilha x-xogħol tant meħtieġ fuqha u tibda titgawda minn kulħadd. Madankollu l-Gvern Laburista qed jipprova jqarraq meta kif insista l-Ministru Bonnici fil-Parlament għalli għadu għaddej bin-negozjati mas-sidien privati. Dan meta kif iddikjara l-Minority Leader fuq Facebook baqa' ma sar l-ebda pass mill-Gvern. Filwaqt li esprima tama li l-Gvern jgħaddi mill-paroli għal fatti, Joseph Fitzpatrick qal li ħasra li fuq materja ta' wirt kulturali bħal din qed jibqa' jittawwa l-iżmien biex tittieħed deċiżjoni.